L-awtorità tal-ippjanar ħabret numru ta' regoli għal restoranti u faċilitajiet ta' divertiment li jużaw spazji pubbliċi, regoli iktar ċari li ilhom mistennija snin. F'konferenza tal-aħbarijiet tul il-jum ta' tnejn kien enfasizzat il-bżonn ta' dan l-eżerċizzju li se jagħmel l-affarijiet iktar strutturati u sempliċi għas-sidien ta' ristoranti li għandhom permess jarmaw f'żoni pubbliċi. Robert Vella, uffiċjal fiħdan l-awtorità tal-ippjanar, għamela ċara li mhux se jkun ittollerat l-ebda tip ta' abbuż fid-dawl tal-parametri stabiliti. Insista li l-awtorità se tkun qed tara li tintlaħaq il-kwalità meħtieġa tal-ambjent, is-siġġiet u l-imwiet tar-restoranti u fl-istess waqt tara bidliet pożittivi. L-ikbar vantaġġ ta' din il-policy hija li hija policy xxerjata minn 4 dipartimenti. Ġifieri hemm il-Planning Authority, Transport Malta, il-Malta Tourism Authority u l-Government Property Division. Ġifieri issa kull min japplika u anke min ma japplikax il-poplu ġenerali jaf x'inhuma l-istandards ta' kulħadd. Is-Segretarju Parlamentari Deborah Xkembri qalet li dawk li se japplikaw se jagħmlu dan minn one-stop shop, għal kuntrarju kif kien jiġri fil-passat meta l-applikanti kellhom jirrikorru għal 3 permessi differenti. In-nies illum il-ġurnata ma tantx għandhom ħin jaħlu, għandek nies li qegħdin fin-negozju illi għalihom il-ħin ifisser flus ukoll, u allura ma xtaqniex li nkunu f'pożizzjoni fejn inti biex titlob permess trid toqgħod tiġri mingħand entità l entità oħra. Il-guidelines, il-policies u l-standards li għamilna iservu wkoll biex inti jkollok linja li tista' timxi magħha kulħadd jaf eżattament x'inhuma d-drittijiet tiegħu. B'dan il-mod il-pubbliku wkoll se jkun qed jibbenefika mill-element viżiv u l-istandards sola li se jkunu qed joffru l-istabbilimenti. Dawk li ma jimxux mar-regoli jistgħu jissograw kemm multi kif ukoll jispiċċaw bil-permess irtirat. Il-Ministru Joe Mizzi u l-Ministru Edward Zammit Lewis qalu li dawn ir-regoli l-ġodda se jwasslu għal qabża fil-kwalità tal-prodott offrut u b'dan il-mod pajjiżna jkun aktar organizzat u strutturat fis-servizzi li offri.